Il-Qorti ordnat li l-Partit Nazzjonalista jingħata żewġ siġġijiet oħra fil-Parlament. Is-sentenza tal-Qorti li se tkun appellata tfisser li l-Kummissjoni Elettorali trid tiddikjara żewġ kandidati tal-Partit Nazzjonalista eletti fi żmien xahar. Fi stqarrija l-Gvern qal li ħanota tas-sentenza u ntqal li l-Gvern ma jaqbilx magħha anke għal raġunijiet kostituzzjonali. Għalhekk se jappella kif ikkonferma l-Prim Ministru. Hemm ovvjament implikazzjonijiet kostituzzjonali f'dak li qalet il-qorti fil-waqt li għandi kull rispett lejn il-ġudikant ma naqbilx mas-sentenza u kif huwa il-dritt tagħna u kif huwa id-dritt ħajkun hemm appell dwar din is-sentenza anke minħabba l-implikazzjonijiet kostituzzjonali illi hemm li huma serji ħafna u li ma naqblux magħhom b'mod fundamentali. Ġifieri żgur bħala Gvern ħankunu qegħdin nagħmlu l-appell tagħna kif huwa fid-dover tagħna u kif huwa fir-remit tagħna illi nagħmlu u għalhekk fil-jiem li ġejjin ikun lodged appell biex itmur quddiem l-ogħla qorti ta' dal-pajjiż. Il-Partit Laburista wkoll ħabbar appell min-naħa tiegħu filwaqt li kif mistenni Il-Partit Nazzjonalista jikkundanna bil-qawwa l-aġir tal-Gvern ta' Joseph Muscat. Reazzjoni ta' Simon Busuttil kienet dik deskritta mill-Prim Ministru bħala waħda li tikxef id-double standards tiegħu sa minn qabel tkellem. Jekk tiġi kif trid inti, toħroġ filgħodu l-ewwel xogħol tgħid il-Prim Ministru m'għandux jid-dritt illi jappella minn din is-sentenza u għandu jirrispetta dak li qalet il-qorti u jagħti żewġ siġġijiet għalhekk nistax ngħaddi siġġijiet jien lill-Partit Nazzjonalista. Dak x'jiġri verżjoni li jaqbel lilek. Jekk titlifha inti, toħroġ tgħid jien ħanappella u jekk hemm bżonn nibqa' sejjer l-Ewropa u nibqa' jekk hemm bżonn nibqa' nagħmel dak kollu illi hemm bżonn. Setta għalik, setta l-komplament tan-nies. Fil-fatt sigħat wara din id-dikjarazzjoni żietek. Naturalment l-appelli li ser jagħmel Joseph Muscat ser ikompli jirrabja aktar lin-nies. Skont Simon Busuttil, id-dritt tal-appell huwa biss tkaxkir tas-saqajn. Il-Gvern ta' Joseph Muscat diġà ħabbar ftit minuti biss wara s-sentenza illi ser jerġa' jappella biex ikompli kaxkar saqajh. Il-Partit Laburista qal li l-Kap Nazzjonalista għandu jistenna l-eżitu tal-appell qabel jibda jimla l-imħuħ li s-siġġijiet tal-Parlament se jinbidlu fin-numru tagħhom. U tenna jgħid li l-aħħar elezzjoni ġenerali saret taħt sorveljanza tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern u għalhekk huwa ridikolu li xi ħadd jista' jgħid li l-Partit Laburista kien responsabbli mit-tfassil ta' xi riżultat żbaljat. Intqal li fl-appell tiegħu il-Partit Laburista huwa determinat li r-rieda tal-ikbar maġġoranza storika tkun rispettata u riflessa fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż.